fatta è appunti extrapreneur dom il-credit agency Standard & Poor's ħarġu bil-downgrade tagħhom it-tieni darba din u huma jikkwotaw is-cyber attack li kellkom fil-frar u l-każijiet li għandkom għaddejjin bħala kawża ta' dan. L-ewwel ħaġa x'intom tagħmlu bħala bjow fi biex issaħħu security systems u IT systems tagħkom u l-general response tagħkom ta' għal-rapport. Downgrade ma ġiex bħala sorpriża għal raġuni li l-bank is-sena l-aħħar kien tpoġġa fuq negative watch huma l-S&P kwotaw daw iż-żewġ inċidenti li qed issemmienti kif ukoll qalu isma' il-bank għandu xerta weaknesses li irid jindirizza fil-internal controls tiegħu. Fil-fatt aħna diġà qegħdin indirizzaw dawn il-weaknesses qed nagħmlu qed indirizzawhom permezz ta' dak li qed insejħulu transformation program li fih qegħdin ninvestu kemm fir-riżorsi kif ukoll fis-sistemi biex aħna l-bank impoġġu ħdejjem on a sounder footing. Il-każ li semma huwa l-cyber incident li sar fi frar. Il-bank l-ewwel ħaġa naħseb li l-respons tal-bank għal dak is-cyber incident kienet eżemplari, anke meta nqablu ma' każijiet oħra sal-biraħ stess smajna bil-hacking li sar fuq il-Capital One u fuq banek oħra. Naħseb li l-bank kien quick ħafna to react. Però tallimna ħafna lezzjonijiet, dak nhar ukoll konna daħħalna konsulenza barranija global firm li għenitna biex inkomplu saħħu d-difiżi tagħna. Investejna f-sistemi minn dakinhar fil-fatt minn dakinhar ma kellniex inċidenti oħra u llum ninsabu ħafna iktar konfidenti li s-sistemi elettroniċi tal-bank huma protetti b'iktar mod b'saħħtu possibbli.